Emanuel Delija, wieħed mill-ogħla uffiċjali tal-eks Ministru Austin Gatt, mhux talli ma jafx dwar l-iskumdita kbira li esperjenza l-poplu Malti minħabba l-karozzi tal-linja Arriva talli jitkellem daqs li kieku nuqqas tarfin tiegħu huwa l-aktar ħaġa normali. Issa li emigra lejn iż-Zimbabwe ma jimpurtax mill-Maltin u l-Awċin. L-isforzi disfatti li ħarġu mir-riforma li tant kien jiftaħar biha kienu ta' kuljum iqattaw sigħat jistennew tal-linja, jew inkella jivvjaġġaw fuq vetturi li jieħdu n-nar. Dan ħareġ minn intervista esklusiva fuq One Breakfast. X'taħseb? Li ħafna ġimgħat barra minn Malta m'għandix opinjoni ta'. Sewwa, ġifieri ma ħafna barra minn Malta m'għandix opinjoni. M'għandix kummenti x'nagħmel. Ma ġifieri temmen li s-sistema hija tajba bħalissa ta' trasport pubbliku? U ġibtek, ma nistax nesprimi opinjoni. Ili ħafna ġimgħat barra minn Malta u ma nistax nifform opinjoni. Max ma taf x'inhu jiġri u għax taf x'inhu jiġri ma tifx. Le, għat inti jirek ir-raġuni, minix jgħatem, li ftit mhux ħażin nieqes, ma nistax nifform opinjoni. Sew, ġifieri bħalissa qiegħed barra minn Malta. Iva qed tiċċempilli Zimbabwe. Wara l-fjask f'dik li suppost kienet riforma fis-sistema ta' trasport pubbliku, Manuel Delija saħansitra kellu l-kuraġġ li joħroġ bħala kandidat tal-elezzjoni ġenerali. Mhux tal-liek tal-li beda jikkanvassja qabel ma kien uffiċjalment kandidat. Is-sena li għaddiet l-istess Manuel Delija kien stqar li hu sħabu jisimgħu l-ġieħ tan-nies. Però issa miż-Zimbabwe donnu din il-ħeġġa li jisma' qebet għal kollox. Fl-istess diskors Delija donnu tfixkel u ammetta li l-istess nies ġabu l-ġieħ. Huma n-nies li jisimgħu l-ġieħ, huma n-nies li jġibu l-ġieħ. It-tbassir ta' Delija mhux fit-trasport pubbliku biss mar żmerġ. U ngħid il-futur tal-Partit Nazzjonalista sabiħ. Manuel Delija jammetti li l-kapaċitajiet tiegħu kienu limitati, ħaġa li jikkonfermawha kull min għamel użu mis-servizz tal-Arriva kif ġiet introdotta għalhekk imsejħa riforma. Tajt servizz kif stajt. Hemm min sa tisimgħu jgħidlek kellimtu u ma ġara xejn. Al kontrarju dan huwa gvern li ma jintilifx fi skużi. Issospenda l-bendi basis mit-toroq Maltin li tant kienu qed jikkaġunaw traffiku jipperikolaw ħajjet il-passiġġieri. Ikkonsulta mal-pubbliku u rċieva mal-4,000 suġġeriment u ilment dwar is-sistema li ma' suġġerimenti qed jiġu evalwati. Dawn l-aħħar sigħat intemmu serje ta' laqgħat maċ-Chairman ta' Transport Malta u mal-Kunsilli Lokali ta' kull raħal. Fuq Breakfast News ukoll il-Ministru għat-Trasport Joe Mizzi qal li Manuel Delija għandu jerfa' r-responsabilità tad-deċiżjonijiet li kien ħa. Filwaqt li stqar li fil-futur qrib se jkunu qed jitħabbru rotot ġodda tal-karozzi tal-linja.